Is-sajjieda laqgħu b'sodisfazzjon l-aħbar li l-kwota tal-qbit tat-tonna s-sena d-dieħla żdiedet bi 48 tunnellata, jiġifieri żieda ta' 20%. Dan wara li l-Gvern ħadem qatih fl-istituzzjonijiet Ewropej sabiex tiżdied il-kwota li fl-aħħar snin kellha titnaqqas minħabba nuqqas ta' ton fil-baħar. Deċiżjoni li laqtet ħażin il-but tas-sajjieda Maltin. Id-Direttur Ġenerali tas-Sajd u l-Akwakultura Dr. Andreana Fenech Farrugia qalet li l-Gvern baqa' jinnegozja dwar iż-żieda fil-kwota sal-aħħar sigħat waqt laqgħa li saret fil-Marokk. Il-Gvern Malti fih dan l-Unjoni Ewropea qed jitlob biex flok pjan ta' rkupru jiġi imdawwar fi pjan ta' maneġġjar. Dan jara li jkun hemm inqas kontrolli. Ix-xewqa tal-Gvern Malti kienet u għada li jkun hemm inqas kontrolli fuq id-dgħajjes żgħar u tradizzjonali. Il-Viċi President tal-Koperattiva tas-Sajd Joe Demicoli laqgħa deċiżjoni li tiżdied il-kwota tal-qbit tat-tonn. Li kien diġà kien hemm kwoti li kienu ttieħdu lis-sajjieda tagħna. Aħna dejjem konna ngħidu li qed naraw li qed fil-baħar qed jiżdied it-tonn tikkonvinċi lill-xjenzati għax huma fl-aħħar mill-aħħar jaraw u ngħidu li għamilna impatt qawwi fora fejn aħna mmorru nirrappreżentaw lis-sajjieda. Id-Direttur tas-Sajd qalet li l-Gvern se jitkellem mal-partijiet interessati sabiex jinnegozja metodi ta' kif se tiġi implementata din iż-żieda fil-kwota. Bejn issa u l-15 ta' April b'mod regolari kemm id-Dipartiment kif ukoll il-Gvern direttament ikunu qed niltaqgħu mas-settur biex naraw kif nistgħu nqasmu dawn il-kwoti li jkunu in line mar-regulations u biex is-settur ta' Malta jibqa' dejjem mixi l qudiem. Is-Sur Demicoli qal li l-Koperattiva tas-Sajjieda tixtieq li jintlaħaq ftehim simili għal dak tal-kwoti tal-pixxi spat li fadli l-20% biex tinqabad. Għax dis-sena l-Gvern kien strumentali u bis-saħħa ħanajda b'kumdita kbira, kien strumentali l-Prim Ministru li fehem li l-kwota tal-pixxi spat ma ħallija miftuħa. Ma tqasmex bħalma kienet tqasmet fl-antik il-kwota tat-tonn. Intant, is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd Clint Camilleri iltaqa' mas-sajjieda fil-Pixkerija u sostna li l-kwota se tibqa' tiżdied għas-sentejn ta' wara.